L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Ġwan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibbal il-bisi u aċċessorji. Nirringrazzjahom minn qalbi. Jiena Felicien Brinkat nilqakom għal 5 program Il-Verità. Il-Verità li jitratta dwar il-kelma talla. U xejn ħlifa mi il-verità, għax Alla huwa perfett u dak li jgħid huwa is-sewwa. Mela, infakkarkom li għandi paġna fuq Facebook, Il-Verità, qed intella dawn il-programmi wkoll fuq YouTube. Għamlu like u għafsu dik il-qampien, għamlu subscribe u koll, ħalli tkunu tistaw tirċivu il-notifications, ġifiri tirċivu li tela program ieħor, ħalli tarawh jekk tkunu tliftu ċertu programmi, għax il-kelma talla mill-bidu sal-aħħar hija importanti u hija interessanti bħal program tal-lum li sa jitratta dwar l-anġli. L-anġli għandna nkellmuhom. Min għanna aħna ikonna relazzjoni. Ħanaddu għal dan il-feature. Dan il-feature ħadni wkoll għall-ewwel Bible study li kelli jien. U għadni impressjonata b'dak li tallimt dik il-ġurnata. Dejjem kull vers huwa impressjonanti, imma hemm ċertu versi li jolqtuna. U ġieli jien għalkemm ili 13-il sena nistudja mmur il-Bible studies, xorta għadni niskopri. U dak il-vers li ma millix effett forsi 13 sena ilu. Illum il-ġurnata anki jaqbiż li dmuħ. Bil-ferħ. Il-ferħ taf għaliex? Għal di l-paċi li għandi f'qalbi, għal di l-imħabba li għandi f'qalbi, di l-imħabba hija tal-Ispirtu Santu li jridni x'għandara lilkom. Għax bis-saħħatek aħna nistgħu naħfru, nistgħu nħobbu l-edewwa tagħna. Araw dan il-feature.
Fear not, ye, for we know that ye seek Jesus, which was crucified. He is not here, for he is risen, as he said. Come, see the place where the Lord lay. Rajtu għom dawk iż-żewġ anġli, min jaf kemm rajtu fuq di l-iskrittura ta' meta dawk in-nisa kienu ltaqgħu mal-anġli la baqgħu mistaġba huma xi ħaġa normali għalihom kienet ukoll. Imma għala kienet impressjonanti waqt il-Bible study tiegħi. Is-saħħa li għandhom l-anġli. Dik il-ġebla saħħa li dak kien feature, kien film. Imma fil-verità dik il-ġebla hija tant tqila li ma jistax ikun li xi ħadd bit waħda jaqliba. Kont naf ukoll li għandu jkun hemm xi scripture ukoll li fejn kien indifen Ġesu kienet ġejja għat-tela. Allura ara saħħa għandhom l-anġli. U tefaħħa hekk issa dan għanarġa ngħidilkom kien film. Imma dik is-saħħa hija vera fl-anġli u sa narawha llum. Illum arġajt għandi lill-pastor tiegħi, il-Pastor Vince, li jixtieq jibda b'testimonjanza. Waħda mit-testimonjanzi tiegħek kontetta pastor f'wieħed mill-programmi li inti ltqajt ma' anġli. Ma taromx bil-ġwina jew hekk tax il-kelma tal-lam tgħidlekx jieħdu sura ta' bniedem maskili. Di riċenti li ġrat li ġifi milix ħafna. Tarġa, mela naħseb forsi ma nafix. Kenna ħafna jena u l-mara u l-Libja wkoll, pereżempju simili li ħanajt. Darba kont qed insuq jiena u l-mara. U fejn hawn Malta da? Hawn Malta di. Iva? Ġejjin qed ngħaddu minn taħt it-tanil ġejjin mill-ħażebbuċ għal-taslima dik it-tanil ta' Santa Venera, qegħdin taħta u waqaf wieħed qudiemi van u jiena smajt ħormi warajja jpaqpaq il-ħin kollu kienet dak iż-żmien it-trafik kien għaddu bil-mod hemmhekk. U daħħareġ biċċa ħadida għalija u l-mara qalt li in Jesus name, qalt li ġġara l-luda. Tifhem? Ġej għalija, għalfejn titpaqpaq il-ħon, għalfejn titpaqpaq il-ħon. Jiena ngħidlek il-verità, tiksaħ naqraw. That's good. Tifhem? U daqqa waħda waqaf hekk da. Ħares lej il-karro, ħares il-fuq u sejjerek, ħares lejja u għasjaf saqbat jagħmel, telaq dil-ħadida mal-artu telaq jiġi l-karozza u saq. Umbat jina ftakart, tanz il-mara fakrit, naqt li meta konna l-Libja kienu jiġu daw l-affarijiet. Kienu per eżempju jimxuna, fimt jew fimna daw jimxuku, per eżempju anke l-Filippini jimxu għomem u hekk. U waħda somraw xi ħaġa daw u jitilqu. U din hemm storja ġifieri li kien hemm missjonarju wkoll biex ma ntawwax għax fiha tul għandna ħafna x'ngħidu li darba mar missjoni u kienet metitlu l-mara bit-tifif u l-baby u għat jitfinhom u ġew islavaċ kannibalżaw jiklu n-nies daw kienu. U ma attakkawx, kienu se attakkaw ma attakkawx. U insomma mbagħad mara viċinhom da u l-villaġġ kollu taħajtu għand il-mulejn. U ċif tagħhom għallu min kienu daw kien nies imdawrin miegħek meta kont qed titfejn it-tarbija. Dak għallu anġli biex jipproteġuna. U bekk jiena naħseb u ekku ta'
għax għaddejna ħafna esperjenzi. Dak il-raġel, forsi qed jismani jinnaf. Nsaqsi xura, imma ċert li xi ħaġa ra żgur. Għax bidda fil-liek u fil-liġi diklarja. Għalfejn paqpa, mhux jien qed impaqpa. Paqpa, da żgur. Kien ġej paqpa omli. Tela il-ħadida mal-art, saħaw dika u leva, tela mal-art, il-marra bdiet tajt in Jesus name. U għawada raxa ħaġa jisu u tela. U kellek ukoll l-esperjenza tgħid għandikom fil-bidu. Inti ġew ikellmu kumbat ma rajthomx. Sibt li għatta f'xi program. Le, dik le. Le, ħanajda malaj. Dana kont fil-businesses tiegħi. U kien hemm il-ommi ġifieri l qiegħda mal-mulejn. U kont insaqsi l-Alla, imma għaliex daqt ngħidlek 37 sena ilu, da kważi. Daqt ngħidlu għaliex għażilt li qed nftita u nitkellem qas it-tlu nies għandi ma qedax nitkellem fuqek insomma. Il-mulejn. U darba ħriġtek nittawwal, kienu naqsulax meta tajt ħajt il-mulej, ma tafx il-Malti ma tihomx dak iż-żmien. Kienu naqsu l-klijenti tiegħek ħalli tfehmhom. Għallijhom mbagħad wara mulej birkek. dan is-seba' tiħwienet imma mżommu. Li issa m'għadhomx. Issa tajt kollox lilu. Issa għandna fuq 25 sena pastors. U full time jina u l-mara. U taħaris dak il-barra u nara raġel ġej stramp wiċċuru xanek blibsa u bis-sandli. Tani fastidju. Għadek tiftak. Nibsa kannella fi raġel. U tħalt jien. U f'daqqa waħda ħares lura. Libsa ġifieri. Libsa kannella. Ġifieri bil-ġlek u l-qalsit. Sit u. Mis, maluqa, sibtu tal-mużow, jien ngħidlek il-verità. Imma bis-sandli. Sandli ta' biswa baħek. U kif tħalt naraħ warajja. U għanin kelli il-cash register u dimu l-bank tal-laħam. U kien hemm il-mami qed naddafinna l-bank. Hemmhekk dak il-ħin. U għat li da minnu. Da, għat li xwet minn takan, tal minn qed tajt, dortu nara l-da. Ħares lejk u ċujiexar. U għatlu ntaf minn jien għalli kollox nafu fuqek, il-pjan tal-mulej għadem fik. U għajien għadda, xit jgħid bija. Iħsat, u għammiratu. Għaxu kien raġel gustus, ratu. U meta dor biex naraħ, u noħroġ, xriġtu ma rajtux jem miktar, issa jena biex il-ħanut tana jgħatan tiflessa, kif toħroġ rasek mill-bib, tara triq twila law, triq twila law, mum għandek fej tiddu, għax mort faċċat għanna fej, għammur inkelma nistridnu jiġi l-knisja jien. U bat kont qiegħed il-Malaga, l-konferenza, u għet nirrakontadi, u għalli dak kien Anġlu batlek messaġġ, għax l-Anġlu ma wkoll messaġġiera, mhux tal-li jipproteġuna wkoll, tal-li huma messaġġiera, għalina ħanaqraw fil-kelma tal-li ħafna postijiet, Alla ħallaqhom l-Anġli biex jaduraw u imuħ. Għattife, un-bat meta l-Anġli waqgħu ħalaq il-bniedem, jużom sal-lum biex jipproteġuna u anki hemm stejr anki fil-kelma talla li jidru dejjem bħala maskili, mhux bħala trabi, jon nisa, m'hemm xejn niżelda fil-kelma talla. Imma jidru f'persuna maskili, dejjem, minn arġwina u hekk. U hemm il-kelma talla tajt, ma tistax toddhom, tant hemm maġli li ma tistax toddhom. Hemm storja tal-profeta Elija iġib l-iskjaf tiegħu u qallu daw ħajdawruna ħajqtluna l-edewwa tal-Lut. Qallu neħħilu għamillu hekk fuq għajnek neħħilu l-film tajt il-kelma talla. Qallu għara x'għandek madwarek. U da ħares u ra. B'sakemm jaraw għajnek tajt il-kelma talla, Anġli, il-kelma talla, fuq chariots of fire. Muturi forsi, safej nifmuhom. Tifhem ġifieri tantem Anġli, tinsix li terz minnhom
nibnu konta, għamlu dnub kontra l-supervja, ġifiri hemm l-anġli huma tajbin u hemm l-anġli li huma ħażina. Ma naħ nitkellmu fuq l-anġli tajbin illum. Jinaf, dak il-ħin li kont qiegħed tagħti testimonjanza tiegħek ftakart f'avveniment kont qed insuq jiena. U ġejn il-karozzi ġifieri minnaħa l-oħra jien qed insuq. U f'daqqa waħda nara karozza ġejja bi speed qawwi fuqi. Li jien waħda minn dawk li ma nippanikjax, jiena kalma ħafna, mhux ma nkunx nafsa naqbad nagħmel dak il-ħin, imma qed nara ġejja ġifieri hawn il-karozzi hawn qed iqabbes l-oħrajn, nara ġejja fuqi. U f'daqqa waħda din ma nafx kif għaddiet, ma jistax ikun. Għax ma it-triq ma kienx wiesa, jiġifieri in between, qed naraħ qed jaqbes hekk. Jina li miraklu kiena xina. La tlajt fuq il-bankina biex jina jkollu ktar wisa minn fejjaddi. Ġifiri jek, vrum. U għalija jina nejt li ma nafx, jew ispostjaw il-karozza jew ma nafx. Xaħġa ġara. Zgur. U mit-tfal? It-tfal jipproteġuhom da zgur għax dawk innoċenti. Jem kazi, anki rajtom bajnija. Jina dejt minn esperienza u koll. Semmejta u għek meta kelli l-kanser mlej. Fejjaqni, għax il-kelma talla tajt li dawk li ma jemnu fih li huma tiegħu jiġi l-anġli meta nkunu fl-aħħar momenti u joħdu fil-preżenza. Anġlu jerfak hekk, iġvi qiegħda fil-kelma talla Luqa kapitlu 16. Konna bnija f'dak il-programm. Għamilna xi darbtej. Iva. Anki tara tfal xi kultant, vera dita, daw xjentissi kristjani ġifieri jiddiklaraw, it-tfal tarhom jitqu. Dakka xikunu, qed jaraw persuna li toġobhom. U speċa mhux jaraw anġlu bejbi, ta' ġika ma teżistix fil-kelma talla. Persuna sabiħa. L-anġli huma petaderu dejjem. Naraw, meħarsu x'imkien ieħor jitqu. Persuni kbar b'saħħithom, ġifieri kif rajna, ġifieri u dar u jafu jitkellmu, għattalek għanamel sommarju malajek, jafu jitkellmu intelligenti ħafna imma limitu, għandhom limitu, għanajda li ġdi. Għax l-anġli maħluqin ikbar mill-bniedem. Sawa aħna moħna jaħdem 10%. Issa meta għanna immorru għant il-mulejn u jitina l-ġisem, moħna jkun jaħdem 100%. Ġu nuħdu dik il-qawwa aktar mill-anġli. Femda ma għandhom power u koll, għandhom qawwa fl-intelligenza, jieħdu deċiżjonijiet, renju. Hemm kategoriji ta' anġli. Pastor, ħaneħtlu fil-fond, għax irridu naddu għal-riklami, għax l-ewwel parti diġà taritinna. Ibqgħu hemm ħalissa nitlu fil-fond fil-kelma talla xtejt riklami. Il-verità tibqa' L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Juan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibbal il-bisi u aċċessorji. Nirringrazzjahom minn qalbi. Nilqakom għat-tieni parti tal-programm Il-Verità li llum qiegħed jitratta dwar waħda mis-suġġetti li huma favoriti tal-pastor tiegħi dwar l-anġli. Vera. U vera, għax jiena qed ngħidlek pastor meta nitolbu l-mulej, ngħidlu mulej llum għandna ġurnata barra jiena għax ma tistax tgħix tista' jiġri u da. Importanti li nitolbuh għax. Skritturali titlob il-protezzjoni tal-anġli. Għax
Għax jgħidulek u hija Alla jaf x'għandna bżonn, li importanti li nitolbu. U fissem Ġesu Kristu, mela nibdew talba pastor. tispiċċa, tibdija mis-sir Sir. fis-smewiet. U jom mis-sir. U twaqqaw tispiċċa it-talba fissem il-mulej Ġesu Kristu sabiħa wisq. Mela, kwa għedin najdu fuq l-anġu għed mis-suġġetti favoriti ti għax ma tiqaf qatt fis-sir ta' fuq l-anġu fuq kollinkwi suġġett. Imma da nafu li għanna meta jina ħankun mejjet, jek meġiġ Ġesu qabel, ħammur f'dan il-post fejn mimli anġli fil-ġenna imu l-alla ikunu kollegi taħna daw. Anki ġudizzju ħajaddu fuq dawk li l-anġli ħajkun hemm momenti li għaddu ġudizzju fuq dawk li l-ħżina, mux li sejri l-infern, jġudikawhom ukoll. Kunu ġudikati minn Kristu, isum bat jillidjawhom. Għana għanna u dizbuħija kollha. Per eżempju, serafini anġli b'sitt ġwienaħ. Naqraw f'Eżajija dik meta il-mulej qal lil min sani batjien kien qed jara x'dix-xena biex jagħtu l-Evanġelu. U Eżajija il-vuċi tal-mulej Kristu kienet tip ta' Kristu qalu jien ibad lili. Qed tifhem dik iċ-xenarju. Immaġina x'hemm fejn aħna sejrin fil-Issien. X'ġmiel. Meta taqbad taqra fuq l-anġli ma tafqa. Issa mmorru ħanibdew fit-Testament il-Qadim. Hemm każ ta' il-profeta Elijah bil-Ingliż. Li dat beża minn Ġezabel u ħarab u mar jistaħba ġwar. U dalla kellu xiekol, għatibqas kellu xixrob, imma l-mulej provdilu li kell u xnija bruk. Tifhem, mela ħana għarawa fil-Issien. Edha fil-ktib tar-Rejiet, l-ewwel ktib, kapitlu 17, aqra minn vers 1 sa vers 8. Mela, Aħab għarraf lil Ġezabel b'kull ma kien għamel Elija u kif qatel il-profeti kollha bix-xabla. U Ġezabel batet messaġġier lil Elija jgħidlu: dan jamlu li l-allat u iżjed minn hekk, jekk għada bħalissa ma jkunx għamilt minn ħajtek kull ma sar mill-ħajja ta' kull wieħed minnhom. Mara ħażina kienet Ġezabel. Konstanelli, fil-fatt kienet temme fl-allat, ġifieri. U baża u qabad u telaq biex isalva ħajtu. U mar bira saba li hemm f'Ġuda. U ħalla l-qaddej tiegħu hemm. Il-profeta erħila lejn id-deżert. Wara jum miexi wieqaf, inxteħed taħt siġra tal-ġummar, talab li jmut. U qal, issa biżejjed, mulej, ħudli l-ħajti, għax minix aħjar minn missirijieti. Mtet għaddel tal-ġummara u raqat. Kif kien riqet, messu anġlu. X'għamel? Messu Messu, hemm it-taċċ. Qed tifhem, ġifieri inti jekk imissek anġlu tinduna. Taċċ hemm il-kontakt. Fimta, issa ra x'jiġri. U qallu. Kelmu. Rasura ta' bniedem. U kul. Elija dawar wiċċu u lema ħdejn rasu ftira moħmija u ġarra ilma. Min poġġihom hemm? Tajjebek, l-anġlu. Tajjebek, ta' Sedra uweja jgħidulek meta ġieli s-sibni. Da żgur, ma jemmniex. Ma temmin, minna. Għaliex le. Jgħidulek anke fuq postijiet tal-karità fejn mit-tfal. Ġifieri ġieli jsibu kien aħna nafax konna fuq il-missjoni l-mara. Alla ħasibna ngħidlek. Xi ġmiel. Mela. Il-vers. Mela, Elija dawar wiċċu li maħdejn rasu ftira moħmija u ġarra ilma. Kiel u xorob u reġa' mted. Għattini darba ġil anġlu tal-mulej u raġa' messu qallu. U kul, inkella ma tkunx tiflaħ għal-mixja li fadallek. Anki għall-loċ ġifieri da, għat servi l-ġlu. Mela, jiena ngħidilkom il-verità. Blok.
Nejdilkom il-verità u nejt lilek pastor. Jien xi kultant ma nkunx niflaħ nagħmel l-alarm. Nejdlu mulej, għax ġili nibqa' għaddejja bix-xogħol tiegħi sal-4 ta' filgħodu u xi 3 sigħat wara kun irid inqum. Ma jkollix aptit nagħmlu. Ma nkunx niflaħ, mhux ma jkollix aptit. Nejdlu mulej, fis-7 please qajjimni u fis-7 nqum ta'. Inħares lejn l-arloġ bis-serjetà qed ngħidilkom. Unqum bl-enerġija. Inkun għadni kif irqat, inkun għadni ftit irqat, jiġifieri. Qed ngħidilkom da bis-serjetà. Għalhekk ikolli din l-enerġija ma nitlob ukoll. Ngħidlu mulej ħan nagħmel produzzjoni llum irridu lestuha. Għadni kif għaddejt minna laqas naf minn fejn tiġini din l-enerġija kollha jien, mhux mingħand il-mulej. Għax mela jiena mhux bniedma bħalkom. Jien m'iniex robot, m'iniex makkinarju, kal-makkinarju wara ċertu żmien jissaddat u jispiċċa. U jiena minn iż-żgħira wkoll għandi 55 sena qed nikber, imma din l-enerġija ma nafx minn fejn tkun ġejja, biex ma nafx ta'. Għalhekk xi kultant naqbad u nitfa' mulej grazzi ta' dak kollu li tagħmel miegħi. M'hemm bżonn noqgħod insemmi, imma jiena naf għall-inqas nirringrazzjah laqas ikolli kliem pastor biżżejjed biex nirringrazzja l-mulej dak li jagħmel miegħi jien. Għax jien dan dawn l-affarijiet minn fejn ġibhom jien. X'inha, boq bit-talenti li tani ju. Vera kbir, l-mulej, vera kbir. Mela, ħankomplu naqraw, għax meta nibda nsemmi l-affarijiet li jsiru miegħi. Incredibly, għax kieku ma nkomplix. Il-ħajja hija wisq ibsa. Il-ġurnata tal-lum mhix ċajta, u wisq ħażen. Mela, ħankompli minn vers 8. Elija qam, kiel u xorob. U bis-saħħa ta' dak li kell baqa' miexi għal 40 jum. Ġifieri provdilu li kell. Biżżejjed biex ikompli il-miċja tiegħu u jispiċċa. Ħa naraw scrittura oħra li titkellem. Għadha ma spiċċax, kemm nispiċċaw. Vers 8. Għal 40 jum u 40 lejl sama wasal Ħoreb, il-muntanja tal-mulej. Mela, ħammorru ħanaqraw issa mill-klib tas-Salmi. 91. Min kapitlu 9 sa 11. Mela, min kapitlu 91 u xek, min vers. Salmi. Min vers 9 sa 11. Għawni, jara. U law jekk rajtuni nagħmel dik l-expression, jien qed nitgħallem ukoll magħkom għax jiena tant. Ili għaddejja 30 sena, għarajin 30 sena, 13 sena, immur il-Bible Studies, u hemm minnhom għax dal-ktib Iva, ma jispiċċax imma, il-kelma talla dal-ktib ma jispiċċax għaddej. Ġifieri dejjem hemm x'titgħallem. U jien qed nitgħallem ukoll magħkom bis-saħħa ta' daw il-programmi. Mela, vers 9, għax int għandek il-mulej kien tiegħek. Għamilt loli amara tiegħek. Ġvert, inti ddeċidejt x'għamilt bil-mulej, għamiltu tiegħek. Iva. Ara x'jiġri issa. Huwa l-amara tagħna. Ebda deni ma jiġrilek. Ebda ħsara ma tersaq lejn darek. Għax l-anġli tiegħu u jibatlek u jħarsuk fit-triqatek kollha. Ngħidlek li bdejt ngħidlek jiena u mhix x'ngħaddu aħna li huma t-tfal tiegħu eredi ta' Kristu. Neredu il-xogħol tal-anġli wkoll. Għax qed inqassar ma nistax naqra skrittura kollha xi ħafna x'ngħidu. Anke lill-mulej Ġesu, min għenu l-Ġesu? L-anġli, għata kien qiegħed is-sum dawk l-40 ġurnata. L-anġli kienu qegħdin jgħinu jgħidlek. Bl-Ingliż angels minister to the Lord. Ġifieri u ħalaqhom l-anġli ta' ġifieri Kolossi narfu li ħalaqhom Kristu l-anġli għalih u minnu nħalqu. U Kristu mhux anġlu, Kristu huwa Alla. Ħalaqhom l-anġli biex jaduraw u jtuq il-qima. Issa kif ikonna ċans naraw x'tajt il-kelma x'm'għandniex nagħmlu mal-anġli, speċjalment l-anġli il-ħżiena, għad tifhem. Mela, dik rajta, issa ħanaqraw skrittura oħra, ħammuru fit-Testament il-ġdid issa,
Fit-tib tal-Lut. Tal-Lut, ok. Kapitlu, ħan nitkellmu fuq Kristu għawek u kol. Alright, għaxan nerba skritturi du namluwom żgur naqrawhom. Mela, Biex nifhmu il-Lut. s-suġġett. Mela, Il-Lut, kapitlu 1, vers 13. Kapitlu 1. Vers. Vers 13. Infatti, tant għamilt il-not illu, mara, biex ma tantem xtajt. Għaxina mort ma nafx kif ġejt. Kapitlu l-Lut. Mela, il-Lut. Mela, l-ewwel kapitlu. Vers 13. Mela, lil mill-anġli għatqal daqdi nejdu għal-missir aħna l-Alla. Tijajt, għax tijajt sewa. Oqot fuq il-lemin tijaj. Sama namel l-edewa tijak mirfes għal riġlejk. Mumiex huma wkoll spirti għaddejja mibutin biex jaqdu lil dawk li għandhom jiksbu is-salvazzjoni. Rajta? That's good. Għal-min għal dawk li għandhom jiksbu is-salvazzjoni. Iva. Mela rridu noqogħdu attenti aħna, pastor. Li rridu għandna bżonn ġifieri konna din il-fidu naċċettaw lil Kristu biex ikollha din il-protezzjoni. Id-dottrina tal-anġli hija dottrina meġġuri, tek ma temminx fihom. M'intix temmen f'xħala Alla. Anke x-xitan, hekk aħna ma mhux temmen fix-xitan, jekk ma temminx li hemm infernu xitan, dik hija dottrina maġġuri. Jekk m'intix temminha, ma jħadd ma jemmina jgħidu ma l-infern jeżisti. La mhix jissalvana Ġesu. Prova aħna. Qed tifhem. Importanti li ħana nemmnu fl-ġax, tiku taf xem tal-iskrittura. Hemm fl-iskrittura jiddiskrivi minn l-arkanġlu, minn huma ċerubini huma dawk li batu lill-Adam u l-mara tiegħu barra il-ġin ta' Eden, edha Ġenesi kapitlu 3, mexxihom il-barra u għamel sejf idur. Iċ-ċerubini, u bat hemm iċ-ċerubini ta' fuq l-arka ta' Noè, għaw ta' Mosè, sorry. Ta' Mosè, dik li edha fil-da, statwi dawk ġifiri. U ma nix imuhom, issa naqraw skrittura, ħana naqraw skrittura għara. Dinija. Ħuna paċenzja fuq dak il-punt, pastor. Għajli. Ħana rġa naqra dik. Mumiex huma wkoll spirti għaddejja mibutejn biex jaqdu lil dawk li għandhom jiksbu s-salvazzjoni, ġifri mhux għal kulħadd. Le, mhux għal kulħadd. Ara kemm għandna benefit barkiet minn Alla għal dawk li jaċċettaw lil Kristu u jemnuh. Għax inkella mhux se jkollna din il-protezzjoni, mhux hekk tiġi. Ekku, mela, għalhekk għatlek hija dottrina maġġuri, ma tistax ma temminx l-anġli. Għax huma mibgħutin minn Alla. F'dan il-moment inti għandek song fil-isjen. We are higher than angels. Dan il-moment. Lower than the angels. Dan il-moment għanna għedin l-isfel grat minnom. Imma Alla ħalaqna fiġbija tijaw. L-anġli mumiex, skużawni, mumiex fiġbija tijaw. Għata spirti. Huma spirtu. Huma jilbsu ġisem biex jidru. Meta u dimalla ma jkunux bil-ġisem, efemni, għed niprofaw nispiegaw, għax aħna għansiru nafu kollox fil-dettal, la morru hemm. Da żgur. Tifhimni, għax hemm imsemmi. Nistgħu nimmaġinaw ċerti affarijiet u affarijiet oħra ġraw ukoll. Din ngħidilkom il-Knisja meta intom taqraw il-kelma tal-Alla, il-meditazzjoni, il-kelma timmaġina x'qed taqra. X'taqra inti, timmaġinah. Għaddejt nagħmel qabel ma ġejt qed tħanqod naqra il-kelma. U qatt nimmaġina, bdejt nimmaġina x'hemm meta taqra l-ktieb ta' Apokalissi fejn jinżlu għat-tron tal-Ofizajija u kollax l-iskrittura tibbalanċja l-waħda l-oħra. Tikkomplimenta l-waħda l-oħra. Tara t-tron, tara daw is-serafini, iqimu l-Alla, mbagħad hemm Ġwanni qed jarhom, qed jigwidah Anġlu. Għattifa għati gwidaħ Anġlu, għaxġibta gwida. Mela, għet jurih di Mela, għanna għaraw skrittur uħra. Fejn? Għanna relazzjoni ma' Malta di, kapitlu 27, vers 13. Fatti. Fatti. Fatti tal-atti.
Alright, mela ħammorru Ħan għatti. nitkellmu fuq l-Apostlu Pawlu Eħe, u kapitlu xet li please? kapitlu 27, vers 23. 27. Mela, Kapitlu 27, vers 23. vers 23. Mela. 23. Għawnu, għax dal-lej derli Angelu. Iva, jina Ġanki l-Apostlu Pawlu. Anka fuq din għandi Marka. kanzunetta jina, għax għandi meta derlu l-Angelu kol. Fil-CD Ija fil-CD, Iva, ma dikija 10 minuti biex inkantaħħilkom għaw. Nieħdu 10 minuti bil-program li ma jaqbilx. Mela, għax dal-lej derli Angelu ta' dak Alla li tijaw jien u li lilu in-im. In-im ġifiri l-Alla. Alla. U għalli, tibżax, Pawlu, jeħtieġ li inti tider qudiem Ċesari. Aqra, Alla tak il-grazzja lil daw kollha li qegħdin jivvjaġġaw miegħek isalvaw. Bis-saħħa ta' Pawlu salvaw il-kollegi tiegħu koll, il-kru kollu. Bil-ħabsin. U minn ġabru l-messaġġ, sada immaġina il-vapur għaddej fit-tempesta. Orajt ġej lej Malta, għasa kienu jafu li ġejn lej Malta. Minna li jom ħajmorru lej Ruma, lek imsemmi Ċesari. Għandibem. U ġablu l-messaġġ, għallu tibza xej, għallu ntaħatejx, mux tal-li ntaħatejx, tal-li il-kru kollu tħajjiex u marjajt il-kaptan. Xamen, il-kaptan emnu. Mela. Emnu. Għattifem, il-sada Ruman pagan, għattifem ma kien jirrispetta l-Pawlu. Għattifem, dak hemm storja fuq, għata mux għada fil-kelma tal-lamma tradizzjoni, ma mżomma nixna sajna. Ġifiri, anki aħna għanna esperienza tal-Anġli l-Maltin, għattifem, ħana naqraw issa. Le, mussa naqraw, pastor, issa nadwar riklami. U naqraw għawara. Mżonnom il-riklami. Iva, mela. Għax bis-saħħa tek isir dan il-program. Mela, riklami ħanarġaw li ġulura. Il-verità tibqal dejjem. Il-verità hi Kristus. L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Juan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibbal il-bisi u aċċessorji. Nirringrazzjahom minn qalbi. Nilqawkom għat-tielet parti diġà għandna ħafna xnejdulkom dwar l-Anġli. Mela, pastor, għajdli. Mela, l-Anġli sbieħ jisir jgħinuna, jipproteġuna, rajnija di. U kif taqbattajt fil-kelma talla, warning ngħidulu bl-Inglis, avvis il-kelma, fuq l-Anġli, għax ma tistax tara fekkux Anġlu u xtajjeb joħazin, għax fil-fat hemm miktub janki għax-xitan. Ħanaqrawa di, Korintin ħanaqrawa li x-xitan jista' jinbidel. F'Anġlu tad-dawl. Tajjeb, imma dawk li għatu qajma l-Alla, qed tifhem u tinduna inti ta' ġifieri. Mela, ara ħajattina f'Galatin Pawlu, l-Knisja ta' Galatin, għallhom din partikolari, ismaħħa sew, minn kapitlu 1, vers 8 u 9. Mela, imqar jekk aħna stess, jew Anġlu mis-sema iħabbrilkom evanġelju ieħor li mhuwiex dak li ħabbarnilkom aħna. Ikun misħut. Bħalma ġaednilkom u ntennilkom qedtilkom issa. Jekk xi ħadd iħabbrilkom xi ħaġa oħra
għajr dak li ġa irċevejtu ikun misħut. Miex ċajta din, Le, pastor. għan nispiegalek x'qed di qed tajt. Jekk inti jiġi xi anġlu u jtik vanġelu li mhux qiegħed fil-kelma talla, fil-Bibja, ġifieri tkun ta' fil-kelma talla. Bekk aħna ngħidulhom lit-telespettaturi iċċekkjaw magħna. Proset. Iċċekkjaw x'ngħidulkom. Għax inkella aħna jekk U mhux. nibatulhom hekk iridu, nibatulhom l-studies ġaqgħet nibatu bl-email. Jew Messenger, whatever. Nibatulkom il-messaġġi li ti. U ċekkjaw aqbdu l-karta nintukom, aqbdu l-kelma talla. Aħna ksirna kistax kemm meta ġew jivviċinawni. Fim kont stanna naqra, mhux li tgħidli jien. Kont immur kappilla ma nafx qedtilkom l-istorja. Il-viva bil-Bibja daqsiex. Għajdli di xi tfisser. Għaxek mitzu tgħidli ħan niċċekkja waħdi. Jiena naf nagħmel research, ringrazzja Alla, u tallimt nagħmel research mill-kelma Alla stess. Qed jgħid ismuni s-sanajt hawnhekk, mela. Jekk jiġi xi anġlu u jtik xi vanġelu ieħor. Jew Felicien Brinkat, jew inti. Imma anġli. U kolla fuq l-anġli. Imma qed nirreferi għall-anġlu, jiġi. Jgħidilkom evanġelu li mhux dak li ġitajnikom aħna, il-verità, warbuh għax ikun misħut. Għax jiġi jagħmel dal-anġlu, ifmuni issa ngħid issa. Reliġjon oħra. Qed tifhmuni reliġjon oħra li tkun tob di ma tirrikonoxxix kwalinkwa reliġjon bħala Kristu li hu li mentalla ħaj. Dak jiġib dak l-Evanġelu, l-anġlu falz, qed tifhem. U tajlu ikun misħut. Mhux l-anġlu ta' jkun misħut, jekk jien naċċetta xi anġlu jew xi talim ieħor li ma jiddikjarax li Kristu huwa li mentalla l-ħaj. Min jista' jkun dal-anġlu? Ħanaqraw, ħammurru fi ktieb ta' Korintin, fit-tieni ktieb ta' Korintin. Mela, fit-tieni ktieb ta' Korintin. Kapitlu 11. Ok? Min 13. Mela. Naħsebu. Ibdija minn 13, ma jimpurta. Dawk l-apostli folots, ħaddiema qarrieqa, ibidlu lilhom infushom f'apostli ta' Kristu. Mhux għaġeb għas-Satana stess jitbiddel f'anġlu tad-dawl. Erġajda su fil-issendi. Mhux għaġeb għas-Satana stess jitbiddel f'anġlu tad-dawl. Tissir ta' spiżli. Satana jiġi. Mhux sa jiġi bil-qrun, bil-forkattun, għax kieku titlaq tiġri. U sa jiġi bil-lej. U jista' jidher ukoll anke forma ta' mara. Jista' jidher li jrid, naħseb li. Bil-kelma Alla tajt anġlu, għax tinsix li xitan huwa fissu dejjem ħa forma ta' raġel. Sewa, imma jinqeda. Qed tifhem. Għajder anke bħala serb. Jista' jinbiddel ħafna. Imma bħala serb, dik hija xi ħaġa oħra. Bħala serb għax imbagħad meta l-mara kelmitu u mbagħad Alla Alla ċanfru, għallu millum il-qoddim int, ħadd titkaxkar fuq sidrek. Ġifieri da ma kienx kellux forma ta' serb. Bħal ma nafu aħna, kellu bis-saqaj blidej u kelmitu. Dik hemm tal-im ieħor. Annimali kienu jitkellmu, konna d-nija. Jista' jieħu forma wkoll, anġlu, jistgħu forma ħanajdek ta' rrid nistudju iktar fuq għadija. Ta' annimal. Per għax tinsix li Kristu ma tixjaten demonji daw. Meta ħarġhom minn niedem ippossessa, tefaħhom ġo nieżer. Qed tifhem, ma mhux ħadu sura l-nieżer, jistgħu jitlu. Mela, ħankomplija naqradi minn vers 15. Mhix ħaġa kbira mela jekk il-qaddejja tiegħu jitbidlulek bħalli kieku kienu qaddejja tal-ġustizzja, iżda tmiemhom ikun skont emilhom. Din ukoll qiegħda lina nnifusna aħna li qed nagħmlu dan il-programm li m'hemmx ċajt li tagħmel programm bħal da qed titkellem fuq il-kelma Alla u mbagħad
tgħid xi ħaġa oħra biex nidru aħna sbieħ. Aħna maħniex qegħdin nagħmlu dal-programm biex nidru sbieħ. Sabiħ li nkunu nidru sbieħ għandi l-sponsors tiegħi jagħmluni sabiħa. All right. Imma ma jfissirx għandna nilbsu xkora bħalma kien Ġwanni il-Battista. Imma għandna ir-responsabilità li qed inxandrukom dan kollu u għodu attenti għalhekk ħallinna il-mulej permezz tan-nies ukoll permezz tal-Ispirtu Santu il-kelma tiegħu iċċekkjaw. Ikun hemm iva u min jidher kif hawn li sta jidher f'Anġlu tad-Dawn, ma ninsewx li Satana jaf il-kelma tal-Alla mill-bidu sal-aħħar, jaf miemu b'kollox. Allura l-ewwel meta jidher sa jiżra affarijiet sbieħ għax il-paċi u hekk. Ma mbagħad jgħid affarijiet li m'għandhomx jaqsmu u dik it-tikka valenu jekk nitfaw naqra xi ħaġa ħantikom eżempju kien itieli Ivan il-tifel tiegħek kien itielna ġo xejdulu Ġurdin jekk nitfawlu mqar tikka żgħira velenu dan sa jmut. U dik in-naqra gidba li kulli kun qiegħed jgħid sa tkun ta' velenu għalina għalhekk irridu niċċekkjaw u naraw l-affarijiet hekk huma skont il-kelma tal-Alla. Ekku, mistoqsija oħra. Għandna nqimuhom l-anġli, għandna nadurawhom l-anġli, ħanieħdek fl-istorja. Għandna nitkellmu magħhom. Ħanajdlek naqra. X'għamel Pawlu? Fis-sens nitolbuhom. X'għamel? Issa għalhekk kont ġejja liha. Le, ġifieri titlobhom. Per-każu it-talba għas-suppost għandha tkun lejn il-missier f'isem Ġesu. Jiena nitlob. Mux titlob l-anġlu biex jiproteġik. Le, għax dik kien għaddej programm ukoll u kien qiegħed tissuġġerilhom biex inkellmuhom l-anġli fis-sens li biex nitolbuhom. Issa, inti tkun il-kelma tajt. Il-kelma tajt għadi. Ġieli tkun qed titkellmu ma' nies u ma tkunux tafu li huma anġli, imma dik hekk ora rajt. Inti tkellem ħanajdha sew, ħanifhmuha sewwa għax naqrawha di. Meta jgħodu sura ta' bniedem, hemm alright? Tista' tkun ma tafx li hu anġlu u tista' tkun ma tafx li hu anġlu. U tista' tkun taf li hu anġlu bħal Pawlu. Bħal meta biex naġġel hawnhekk ngħidha di. Bħal meta l-anġli illiberaw lil Pawlu l Petru minn ġol ħabs. Protezzjoni oħra di. Fimta, bħalma l-anġli kellmu lin-nisa li kienu ġejna għal qabar ta' Kristu. Mela kif rajna wkoll. Kellmuhom. Dik is-sura ejwa. Per eżempju, meta Abram, intaqa' mal-anġlu, wieħed minnhom kien Ġesu, alright, għax imbagħad hemm l-anġlu tal-Alla kapital eter A. Dik qed tirreferi għal Ġesu. Ngħidluha Fit-Testament il-Qadim. Kienu anġli, kienu jitkellmu. Infatti, is-Sodomaj fejn marru, rawhom li huma rġiel sbieħ, riduhom. Tifhem biex jużaw għaltuhomna kemm huma sbieħ daw l-irġiel. Daw kienu anġli. Fimta? Mbagħad ma tistax inti tkellimhom bl-ispirtu hekk minn tixtaraħ, għax hekk qed tikkomunika manġlu. Manġlu, u mhux malla relazzjoni ma' Alla titkun. Qed tikkomunika ma' spirtu. Fimta? Qed tikkomunika għax huma spirti. Qed tifhem probabbli hawn l-anġli hawn illum. Illum naħseb dejjem. Ġifieri huma f'spirtu. Imma ma tistax ikkellimhom, ħanaqraw flimkien. Ejja mmorru fil-ktib tal-Apokalissi, kapitlu 17, ħanimxu wara xulxin. Iva? Vers 10. Kapitlu 17, vers 10. 10. Da Ġwanni x'għamel, qed jgħid. U jiena inżilt f'riġlejh qudiemu. Riġlej min? F'riġlej l-anġlu, għax qed jieħdu tur. U qed jarahem. Għax kieku musa jizzen, qed jaraħ, qed tifhem, qed ikellmu għax qed jaraħ. Ok? Issa, ara. U xħet. Tantraħ marra. Overwhelmed, bl-Inglis najdu, staġeb. X'għamel Ġwanni, għala
x'jagħmel il-bniedem meta jara xi ħaġa sopranaturali. Mela ħanarġa naqra u jien inżilt friġlejn quddiemu u nxħet nagħtih ima. Iżda hu qalli. Hekk le. Ir-rabja hemm ta' Dan l-anġlu issa. Ir-rabja. Jien għaddej bħalek, bħal ħutek li għandhom ix-xhieda ta' Ġesu. Il-qima l-alla ta' tija. Alleluja. Praise God. Għax ix-xhieda ta' Ġesu l-ispirtu tal-profezija. Ġifida, ġifida, hekk immorru nqimu anġlu, l-arkanġlu, l-Gabriel, l-għamlu xistat, dik hemm l-iskrittu u qed jgħid l-stess. Mela. Hekk le ħejjallu, immaġina da, bnidem, hekk le ħejjallu u minn hemm. Ġesu qatt m'għamilha dik meta niżlu laqgħu il-qima, ħammorru ieħor, sittur oħra. Iva? 22, kapitlu 22 f'Apokalissi. Mela, 22. U vers? Vers 8 u 9. Vers 8. Mela. Kont jiena stess Ġwanni li smajtu rajt dawn il-ħwejjeġ kollha u wara li smajtom u rajtom, inżilt qudiem l-anġlu li urihom biex nagħtih qima f'riġlejh. Da ma bdiex. Ġifieri Ġwanni li għamilha ma' Kristu. Ġifieri bniedem bħal oħrajn u bħalna ġifieri. Għalhekk ngħidilkom immaġinaw. Da, erġa' qra biċċa f'xi qed jagħmillu l-ewwel biqa' vers. Mela. Wara li maridu. Mela, u wara li stennhom. Minn vers 8, u xejn kont qiegħda naqra. Kont jien stess Ġwanni li smajtu rajt dawn il-ħwejjeġ kollha. Rajt dawn l-affarijiet kollha sbieħ Ġajt, ġajt mort. Wara li smajtom u rajtom inżilt qudiem l-anġlu. U rajtom. Inżilt qudiem l-anġlu li urihom biex nagħtih qima f'riġlejh. Imma qalli. Hekk le, raġa qallu. Ħanajdlek kif nimmaġinajja fil-isem. Hekk le. Kien Malti l-anġlu. Ajma, jien għaddej bħalek u bħal ħutek il-profeti u bħal dawk li ħalsu l-kalmiet ta' dan il-ktib. Il-qima lill-Alla għatija. Smajtu. Il-qima lill-Alla, anki l-anġlu stess. Issa dak qed jurih ta' ġifieri. Iva. L-iskrittura kemm biċċara titħaw. Iva, ġifieri dawn nagħmluhom aħna ta' wkoll daw l-iżbalji għalhekk ngħidilkom għalhekk ġi Ġesu għalina aħna. Issa da Ġwanni qed jorih dan kollu ta' ġifieri Ġwanni kull li wieħed li kien quddiem is-salib. Kien il-favorit tiegħu. Mhux tab xejn qallu biex jieħu ħsieb ommu Ġesu. Għax l-Ġwanni u seta jafda, mela. Issa, da kont sal-insjadi, taf li aħna naqraw f'Luqa, meta bniedem, ok? Meta li għam ħammorru fija, għanna rak Luqa? Luqa, mela li Luqa għanna għandix ta' mela li Luqa kapitlu 15. Il-ħaqet xaħġa, għax f'5 minuti baqanna pass. Luqa, xaħt liħi? 5 minuti baqanna minn dil-parti. Ok, mela, Luqa 15, vers 10, naħseb għara kuxi. 15? Għax ma nistax tiġi għoddi majna. Vers 10, mela. Mela, meta ħna natu ħajjitna l-mulej Ġesu, isir parti. Fej, għara. Nejdilkom jinstess li l-ferħ ikun hemm fost l-anġli ta' Alla għal midneb wieħed li jindem. Jiġifieri intom meta jekk anki issa stess. Titolbuh maħfra lill-missier u tgħidulu li ħadd taċċettaw lil Kristu bħala s-Situ Salvatur tagħkom. Il-maħfra hija importanti. U tgħidulu nixtiequ li l-Ispirtu Santu jiġi fina biex jiggwidana. Issiru bint jew ibed tal-Alla, xi tridu iktar minn hekk. Dak il-ħin stess ikun hemm kif qal parti, festa kbira
fis-seba. Oh, xi ġmiel. Jinsa li l-istess ferħ ikun hemm fost l-anġli ta' Alla għal midneb wieħed li jindem. Jalla dan il-programm mhux wieħed jindem, imma ħafna telespettaturi. Ħalli kolkom din is-salvazzjoni, ħalli tgawdu magħna l-eternità mal-mulej. Xi tridu iktar? Nix qed ngħidilkom li ħadkom plain sailing ta' iktar ħajtan tagħna xita. Imma aħna kollu sa nirbħu. Għax għandna l-Alla dak li għandna ġo fina huwa aqwa minn dak li hemm fid-dinja li huwa s-xita. Ta' fina huwa l-Ispirtu Santu. Ekku. Tinsewx li hemm l-anġli huma ħżina wkoll, Pawlu jgħidilna. Le dawwa tiegħek mhux minn għandna mela l-għadu tagħna mhux il-bniedem bl-istess laħamda, imma dawk li qegħdin fis-saltniet tas-sema. Iva. Għattifaq ġifieri x-xitan naħsbu u l-anġlijiet li jridu jkissruna tax-xitan. Xu kien Luċifru, dak uffiċċju. Dak in ċarġ tal-mużika, għaxi kemm moħra mbatta. Imma wetkom illum ma tkellimx fuq l-anġli fuq ix-xitan, nitkellmu fuq l-anġli tajbi. Imma Pawlu wissina, biex noqogħdu attenti. Nitolbu l-ġlida tagħna fit-talb hija kontra l-prinċipji ħżiena li hemm imdawrin bihom fis-sema. Tinsiex li bħal anġlu għaw ix-xitan qed jakkużana. Iva, mela, għandu. Iva, ġili għamilni għaw koll. Jakkużana, inħin kollu. Alright? Dawk li huma ta' Kristu. Mela, ix-xitan ukoll leħe hemm post fejn imur quddiem il-missier biex kollu mela. Kif għamel lil-Ġob. L-istorja ta' Ġob hija vera. Ara taħsbu li mhix vera. X'kemm il-darba smajt jgħid li hija xi storja. Storja vera. Għaddejt minna jien ukoll. Kważi bħalu. Ngħidilkom jien ħaġa waħda wara l-oħra, wara l-oħra, wara l-oħra, wara l-oħra. Ma mbagħad titbirek meta intkom ikolkom il-fidi fil-mulej. X'konna qegħdin ngħidu? Għandu post fejn imur quddiem biex jiġi joqgħod jakkużana, da żgur ma fil-isjent faħħarek. Taf min ikun fuq il-laħa l-oħra u fuq l-emin Alla. Taf min hemm u mbagħad fil-laħa l-oħra. Il-mulej Ġesu jagħmel salina. Jagħmlu dawk tiegħi. U avukat wieħed hemm. Ġesu Kristu. U jitaf xajru, dawk tiegħi fil-kelma tal-la l-xitat Kristu. Dawk tiegħi ta' jom li Alla, dawk f'Ġwanni 17. Dawk tiegħi ħadd ma jgħodhom li. Amen, halleluja. Bes minn idejja. Riklami u ngħaddu għall-aħħar parti issa. Ibqgħu hemm. Mela ħadna. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Ġwan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibbal il-bisi u aċċessorji. Nirringrazzjahom minn qalbi. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. Il-verità hi Kristu u dali qed inxandrukom hi aħna. Mela qegħdin ngħidu fuq l-anġli wasanna l-aħħar parti issa. Kemm hemm xi tajt fasti? Ħafna. Tibżax, ejja ħalli nibdew ngħidulhom ukoll. Mela, għana tinaqra għax Alla għandu armata jisa, mux jisa armata ta' anġli. Qasmin, hemm Michael l-Arkanġlu, umbat qed naqra sa xinkella ninsa, umbat hemm il-prinċipjanti u prinċipijiet,
daw kollha naqraw fuqhom fil-ktib ta' Daniel. Per eżempju, Daniel, kien hemm l-anġlu wkoll. Iva, Tifhem, żgur, mela, mbagħad kien hemm Ġesu meta kien fil-fernis aw fil-forġa, kien hemm Ġesu miegħu, qed tifhem. Jiġifieri, u mbagħad hemm iċ-ċerubini semmejniehom dawk ukoll. ċerubini huma dawk li l-ewwel uża Alla biex jibgħat il-barra x'aqas ngħid ikeċċi tajjin. Jibgħat il-barra l-Adam u l-mara tiegħu u jipproteġi bihom il-Garden of Eden. Hemm min jgħid jiena nemmina li l-Garden of Eden il-ġnien ta' Eden għadu jeżisti. Għax ma jgħidlekx li hemm ċimkien jiġifieri moqbida. Naddu l-ajruplan minn fuq u naddu ma' ġembu qasider. Għax hekk Alla jtieħbi xi ħaġa minn kelma tajt, hekk Alla jtieħbi xi ħaġa mill-bniedem jaħbiha. Jaħbiha. Qed tifhem ma narawix aħna ma jnejna, hemm tkun. Nasku. Qed tifhem bħall-Ispiritu Santu ma narawx hemm qiegħed. Qed tifhem u mbagħad is-serafini qed tifhem nixtieq naqraw nispiċċaw fil-klib ta' Eżajja, kapitlu 1, għandna 13 vers nibqgħu għaddejjin fiha. Mela, sa dan il-ħaqita, x'inti fil-li qed li l-medissa. Daw l-anġli qed jagħtu qima lill-Alla naqraw bħala di fil-klib ta' l-Apokalissi. Qed tifhem? Eżajja kapitlu 6 minn vers 1 sa 13. Mela, minn vers 1 sa 13. All right. Mela, fis-sena li fija miet is-Sultan Użija, kapitlu 6 xek. Iva, jirrajt lil Sidi bil-qeda fuq tronoli merfuħ il-fuq. Djur il-libsa tiegħu kienu jimtlew it-tempju. Il-fuq minnu kien hemm serafini. Kull wieħed b'6 ġwienaħ. Bit-tnejn kienu jattu wiċċhom, bit-tnejn kienu jattu riġlejhom, u bit-tnejn jittajru. U kienu jajtu jwieġbu lil xulxin. Qaddis, qaddis, qaddis u l-mulej tal-eżerċti. L-art kollha mimlija bil-glorja tiegħu. Jitkellmu fis-seba' tismaħħa? Mela, blajjat tagħhom is-sisien tal-etibi teżżu u t-tempju mtela bid-duħħan. U mbagħad jienet jaħasra lija mitluf jien bniedem b'xuftejh imnitsa jien u f'nofs poplu b'xuftejh imnitsa nammar. Madankollu rajt bajnejja lis-sultan, il-mulej tal-eżerċti. Xi ġmielu? U dawn sa narawhom waħda. Jekk ma narawhom. Dika waħda minn dawk li tajtek eżempju jien. Taqbad u timmaġinhom. Fimta? U di għadha sejra tas-serafini. Kompli. Wieħed mis-serafini ittajjar lejja b'ġamra nar findu. Li hu kien qabad bimqas minn fuq l-artal u mesli fommi. Bija u qalli, ara, jien missejtlek xuftejk, ħżunietek ebet u dnubek inħafer. Fuq l-artal tas-sagrifiċċju qed ġifiri Kristu. Kristu, issa sar Kristu l-artal, m'hemmx artal, issa spiċċa l-artal. U mbagħad smajt leħen Sidi jgħid lil min se nibgħat. Dik la tilkom ta' qabel. Min se jmurilna u jien weġibt. Erġajda, min sa nibgħat u min se jmurilna. U min sa fil-plural. Rajta Trinità daħlet. Iva. Kemm isabieħa Xi ġmiel, xi ġmiel. U jien weġibt. Hawn jien ibat lili, da Ġesu qiegħed jgħidu. Qed jgħidha minn sem ġifieri xi ġmiel. Xi ġmiel. Naraw ħafna affarijiet ta' fuq l-anġli ġifieri u tisma' stejjer ġibulek għajnejk ta' wara widnejk. Ġifieri kif għadlek fil-qabel għaddejt minna jien di mhux jibbies tara għaddu daw tħossok dak il-paċi qed iġiblek il-paċi. Fimt qed ngħidlek ġifieri esperjenza sabiħa. Meta naħsbu kemmu kbir il-mulej tagħna għalina għamel kollox. Kollox għamel għalina biex jibgħat l-ibnu stess. Ħalla l-glorja tajlek il-kelma talla biex jiġi imut għalija u għalik. Mela. X'inhi d-differenza? Jien aċċettajtu, fil-isien aċċettajtu lil Ġesu
għandna relazzjoni ma' Alla, ma' Ġesu u ma' l-Ispiritu Santu, nitolbu lill-Missier fisem il-mulej Ġesu inspirati mill-Ispiritu Santu, u mbagħad hemm ħaġa, Alla mhux talli lill-Ġesu biss, tagħna ittra. Ittra li inspirata mill-Ispiritu Santu. Naqralkom ħafna fuq di, rajnilkom fuq l-anġli, rajnilkom fuq l-infern, rajnilkom fuq il-ġenna, fuq is-salvazzjoni. U ħankompli naqralkom u nalmukom. Kollox da inspirat. Da ħadd ma jista' jiġi jgħid li jien milli qed nitkellem qed tikdeb għax ngħidlu hawn miktuba ta'. Eżatt. Mhux minni ġejja di. Ma żidx mal-kelma tal-Alla jien u laqqas naqqas għax dik tagħtiha l-kelma tal-Alla. Ftakar testimonjanza oħra kbira li ma jistax ikun li ma kienx hemm l-Anġlina miegħi, ma nafx hekk ma semmajtix tal-Borma. Ejja, għatta Kontetta? Mela, tal-pressure cooker, mela kont semmejta. Insomma, ġifieri din, ġifieri tar kollu l-brodu, kullimkien bis-saqaf bil-gallerija warajja, kullimkien. U li laqqas messitni tikka żgħira kieku kont ninstamad minn fuq s'isfeljien. Dik u kelli oħra wkoll li la kelli gundalla u xejn. Tani ħażin, kont qiegħda l-baħar, qomt niġrien biex mmur nixtri ġelat minn tal-kiosk li jiġu għaw minn daw għaw li jiġu għaw joqdu jdoqqu għaw dik. Insomma, u jien f'daqqa waħda jiena u mixja bdejt inħossni ġej il-ħażin fuqi u minn flok qedlu ilma tini please u minn dak il-ħin ma nafx ġara. Naf li jien kif tinsibni mdawra bin-nies qegħdin jiċemplu l-ambulanza għax maġbin kemm ippruvaw iqajmuni. Imma jiena l-blura waqajt fuq il-blat. La kelli gundalla, la kelli qasma xejn, la kelli uġieħ, kull ma kelli dbenġila hawnhekk għax tal-kiosk ħassa prova għandi kun iżomni u peress li kont midluka jiena biż-żejt jew hekk għax qed nixxemmex. Naħseb huwa jżomni minn naħa ta' ġewwa biex ma naqax lura. Baqat li dik marka, imma jiena ġejt fuq il-blat kif ma kellix l-awġieħ f'dari, tisni minn ixjien, u mbagħad wara jaħsan nirringrazzja l dawk in-nies li għamlu minn kollox ħaduni fid-dell u mbagħad u hekk. Imma dan huwa miraklu ieħor jien li naħseb jien għamluli xi saqqu taħt. Timmaġina qiegħda, issa ssib u intom kollox fi Krist ma naxiex. Jekk jiena ġat li xi ħaġa tajba, għaliex ma ngħidx li l-anġli daħlu fin-nofs, għaliex għandi ngħid mod ieħor. Għax ngħidna, u kienet kombinazzjoni, ma jeżistux kombinazzjonijiet. La jien għandi relazzjoni malla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu, u gwidat mill-kelma talla, imma mhux kombinazzjonijiet da, fejn il-protezzjoni rajnihom. Iva. Rajnijom. Provaw daħlu l-ek Kont sajlek diġa? Għana għara zaw skritturi biex nalqu. Malaj. Mela, għana għarom mela fuq Kristu daw, ma nispiċax najċada fuq Kristu, għacċettaħ il-mulej. X'sa titlef? Għacċettaħ relazzjoni ċemplinna, nalmukom, imma ġbok xumbat li għed tisma. Fidejk. Jina kull ma jġini tajjeb. Kollox glorja l-mulej, kelma talla ta' anke kieġini ħażin, Alla ħajdawru biex jiġi tajjeb. Romani kapitlu 8, vers 28. Ħanaqra di. Ħanaqra minn Efesin. Imbirek Alla, Missier Sidna Ġesu Kristu, li berikna f'kull xorta ta' barka, blanġli wkoll. Amen? Spirituali, berikna, u mismewit fisem il-mulej Ġesu. Ħanaqra l-aħħar vers 4. Ekku għazinna fiħ, u minn qabel il-ħolqien tad-dinja biex inkunu qaddisa u bla teba quddiemu fl-imħabba. Għażilna qabel il-ħolqien tad-dinja. Tad-dinja. Kien kienu hemm diġà ġifier, ħanajt talba malaj. U missier nirringrazzjak. Iva, missier. Ta' dan il-feħ li meta naqraw il-kelma talla. Il-feħ li t-tina huwa inkredibbli ma tistax tispjegaħ. Berikna mulej. Nitlob għal dawk il-lupet irċevu l-kelma talla dal-għodu mulejn biex jifiqu spiritualment u jekk ma jifirħux ukoll il-kelma tiegħek int mulej Ġesu tfejjaqhom mill-marda li għandhom missier. Jekk ikunu ma jifirħux.
Għalek nitolbok mulej biex tuħsima u tuħsib dan l-istazzjon. Fisem il-mulej ġesu nitlob dan. Amen. Ħanaddi għal-kanzunetta ħatoġbok, sorpriza. Din hija fuq il-kanzunetta My Way ta' Frank Sinatra, imma t-titlu sar His Way. Il-klim huma taħija fil-mulej li kien student tiegħi, l-ewwel student li tajtu l-kelma u mhux tal-li bil-familja kollha, iva, bil-familja kollha, bil-mara tiegħu b'kulħadd, insomma, nirringrazzjaw il-mulej li taw ħajjitu. Kiteb dawn il-klim. Isimgħu u warawni. And now the time has come to see and face the final curtain. My friends, I'll say it clear. Let's speak the truth of which we're certain. Let's live a life that's full. Let's travel each and every highway and more, much more than this. Let's do it His way. Regrets we all have, not worth our worries, nor a shed of tears. Let's do it His way. Give to Him, rebuke our fears. He has planned each road to take, each and every step along the byway. But more, much more than this, let's do it His way. Oh, the time has come to spread the word throughout the world. But through it all, when there is doubt, pray to our Lord and speak it out. Let's face it all, and we stand tall and do it His way. This life we have is so precious, oh so dear. Jesus paid a price. He gave His life, so we are saved. To think He did all that, and may I say, not in a shadow.